Sitt lukandi f'pajjiżna għaddejjin bi proġetti ta' tisbieħ u estensjoni biex jagħmlu tajjeb għad-domanda ta' akkomodazzjoni. Mawa News il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija Turiżmu, Paul Buġejja, spjega kif ix-xogħol u riżultat tal-analiżi li għamlet l-awtorità fuq l-andament turistiku fl-ewwel 5 xhur ta' din is-sena. Xogħol maġġuri tisir fuq ġewwa ma nixxi ngħidu u nħass il-bżonn li jkun hemm kontinwazzjoni ta' estensjonijiet ukoll tal-lukandi. Rajna l-ewwel 5 xhur tas-sena kellna numru sostanzjali iktar ta' turisti li ġew Malta, kellna fil-fatt 130,000 iktar turist li ġew f'dan l-ewwel 5 xhur. Ilħaqna 3/4 miljun turist u ovvjament dawna ikollhom bżonn akkomodazzjoni supplementari għal dak li diġà kellna fis-suq. Fil-fatt se jkunu qed jiżdiedu mal-1239 sodda f'700 kamra ġdida. Estensjoni li tfisser investiment ta' 50 miljun euro. Il-kap eżekuttiv Buġejja stqal li l-investiment qed jilqa' domanda dejjem tikber f'dan is-settur. Qegħdin naraw li hemm il-bżonn tagħhom għaliex anke meta rajna l-istatistika sal-ewwel 5 xhur rajna li ammont sostanzjali qed imorru f'akkomodazzjoni privata ifisser li mhux qed isibu biżżejjed f'akkomodazzjoni kollettiva. Għaldaqstant min-naħa tagħha l-Awtorità tat-Turiżmu qed taħdem biex tassigura li t-turist jibqa' jingħata prodott ta' kwalità u Buġejja jinsab imħeġġeġ mill-fatt li dawn is-sitt lukandi mhumiex l-uniċi li se jkunu qed jinvestu. Matul din is-sena aħna diġà tajna l-approvals tagħna għal numru oħrajn, hemm diversi guest houses u hemm diversi hostels u hemm ukoll lukandi oħrajn bejn 3 u 5 stilel. B'kollox nikkalkulaw li hemm xi 40 żvilupp ġdid li se jsir matul ix-xitwa u s-sena d-dieħla.